Matul il-lejl għal ħabta tas-siegħa u nofs, il-Pulizija tal-Arajju u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kienu msejħa fil-Ħamrun wara li ntlema raġel ferut. Waqt tfittxija li għamlu l-ewwel fit-triq id-Duka ta' Edinburgh li mbagħad komplit fit-triq San Vincenz, il-Pulizija bdew jisimgħu ħsejjes ġejjin minn garax. Hekk kif daħlu fil-bitħa tal-garax lemħu lir-raġel li kienu qed ifittxu. Mill-investigazzjonijiet li saru, ir-riżulta li r-raġel waqa' minn għoli wara li der jipprova jisraq xi residenzi. Net News ikkonferma li hu prova jaħrab lill-Pulizija billi għadda minn fuq ċint u qabeż żewġ sulari bil-membri tal-Arajju jiġru waraj ħarmati. Il-ħallil li huwa Rumen kellu jittieħed b'ambulanza lejn l-isptar Mater Dei wara li ngħata assistenza minn tim mediku fuq il-post u ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi ta' natura gravi. Fuq ir-raġel instabu ammont ta' flus kontanti. Ir-Rumen qed jinżamm arrestat filwaqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Riċentament f'din l-istess żona tal-Ħamrun saru diversi raids mill-Pulizija, il-maġġoranza tagħhom marbuta ma' barranin imdaħla fi ċrieki ta' traffikar ta' droga. It-tlieta filgħodu għal ħabta tas-7:30 sewwieq ta' motur kien involut f'inċident ta' traffiku fil-Ħamrun. L-inċident seħħ fit-triq ġew Gazan ftit l-isfel mill-Knisja tal-Kunċizzjoni. Għal xi raġuni li mhux magħrufa jidher li kien hemm impatt bejn karozza tat-tip Toyota u mutur tat-tip Malaguti, misjuq minn Taljan ta' 28 sena resident il-Ħamrun. Il-karozza kienet misjuqa minn raġel ta' 59 sena minn Ħalluqa. Fil-post issejħu l-Pulizija kif ukoll ambulanza li ħadet lis-sewwieq tal-mutur l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Sissa għadha mhux magħrufa l-kundizzjoni tiegħu.